Kienu ħafna dilettanti tan-nar b'rispons pożittiv għal fond ta' 170,000 euro li nieda l-Gvern għal kmamar tan-nar. Fuq l-adba tal-istaġun tal-festi huma ħafna dawk li jħobbu l-piroteknika li mill-ewwel resqu l-qudiem bl-idejat tagħhom bilan li jkomplu jżidu s-sigurtà fil-kmamar tan-nar. Damien Bsajla, membru fil-Kamra tan-Nar ta' Sant'Andrija, qal li kull għajnuna hija apprezzata u l-flus se jintużaw biex il-Kamra li tagħha huwa membru tkompli tieħu aktar miżuri ta' sigurtà. Ġili tiġik it-tentazzjoni isma' toqgħod lura tagħmilhom xi jew le biex tkun tista' tlaħħaq mal-ispiża rikorrenti ta' festa, eċetera. Allura ovvjament daw ħajjinu biex inti tagħmel dak il-pass u tinvesti aktar fis-sigurtà tal-kmamar tan-nar. B'sodisfazzjon dwar il-fatt li għall-ewwel darba l-pirotekniċi se nataw għajnuna finanzjarja u b'entużjażmu dwar dak li jistgħu jiksbu minnha fil-futur, Damien tkellem dwar uħud mill-proposti li se jressa hekk kif jinfetħu l-applikazzjonijiet nhar it-Tnejn. Bħala għadet naħsbu li ninvestu fi ħwejjeġ protettivi biex jintużaw waqt li nkunu qed nagħmlu l-proċess tan-nar. Ukoll għandek spiża rikorrenti li tissir kull sena l-upkeep tal-post tan-nar li minnha nfisha hija safety. Għandek maintenance bħal fire extinguishers li jridu jsiru maintenance tagħhom kull sena. Ġifieri għandek spiża rikorrenti kull sena. Il-Kamra tan-Nar ta' Sant'Andrija f'Ħalluqa għaddejja minn żmien ta' ristrutturar u modernizzar. Fil-fatt, fl-aħħar xhur investit f'sistema ta' tifi tan-nar tal-ogħla livell biex f'każ ta' aċċident ikollha provvista tal-ilma aċċessibbli li tlaħħaq il-kamra kollha. Barra minn hekk inbnew imħażen ġodda b'soqfa apposta mingħajr ġebel. Ma' dawn ħitan borros kbar mimlija bir-ramel minflok pitan tal-ġebel bħalma kien jiġri qabel. Miżuri li l-koll qed jittieħdu biex isaħħu s-sigurtà u li bl-ewwel skema fl-istorja ta' fondi għal kmamar tan-nar mistennija jkomplu jissaħħu. L-applikazzjonijiet jistgħu jinkisbu mill-Uffiċċju tal-Kunsill Malti għall-Arti jew mis-sit elettroniku tal-Kunsill www.artcouncilmalta.org u għandhom jitresqu b'idejn sa mhux aktar tard mit-30 ta' April f'nofsinhar. Huma l-kmamar tan-nar liċenzjati u reġistrati bħala organizzazzjoni volontarja eliġibbli għal dawn il-fondi u l-Ministru tal-Kultura Wim Bonnici kellu appell għal dawk li mhumiex. Il-kmamar tan-nar li mhumiex reġistrati bħala voluntary organization jirreġistraw. Jkunu jistgħu jibbenefikaw minn dawn it-tip ta' inizjattivi li l-għan tagħhom huwa li ngħidu grazzi lin-nies li jagħmlu dan ix-xogħol u naraw illi l-ħidma tagħhom tkompli tkun iktar sikura, iktar safe għalihom u jkollhom infrastruttura li tixraq iktar il-ħidma li huma jagħmlu.